Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum fid-djoċesi tagħna, id-djoċesi ta' Għawdex, qegħdin niċċelebraw l-anniversarju tat-twaqqif ta' djoċesi ta' Għawdex. 160 sena ilu. Id-djoċesi tfisser li għandha l-isqof, seminarju, katedral u l-parroċċi. Ejjew din il-qoddisa l-lum li tolbu biex il-Knisja tagħna f'Għawdex, speċjalment f'dawn ix-xhur issa li taqgħod tibda l-vista pastorali, ikun hemm awmen spiritwali fil-membri tal-Knisja. U allura għalhekk ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Omna Marija biex il-ħajja nisranija f'Għawdex tkun iktar ċara u qawwija. Għan-nuqqasijiet tagħna, għad-djufijiet tagħna nitolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din il-qoddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'ħafna mill-ħsier bil-kliem bil-emin u billi ħallejt bil-jieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaghfrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħlina, Kristu ħlina, mulej ħlina. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bedmin tal-idħal. Infaruk, inberkuk, naduġġek. Nirraddurek ħajr, glorja kbira ta' mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej Iben waħdin Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarf ta' Alla bil-missier. Inti tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet ta' dinja il-għattar tagħna. Inti li jiet full-lemin tal-missier ħenna lina. Għalex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu kif glorja tal-missier Alla. Amen. Il-qoddisa din nofruha għal Marija Muscat u l-familja. Nitolbu. O Alla, aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa niżel minn għandek li jint missier ta' kulotja. Allimna niżuk ħajr fit-tiba tiegħek bla jes, għal-ġid kollu li tajdna u nħobbu qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, grazzja lilkom u sliem minn Alla missierna u Sidna Ġesu Kristu. Jiena nizzeħħar dejjem lill-Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja ta' Alla li ngħatat lilkom fi Kristu Ġesu li fih intom stanejtu b'kollox. F'kull kelma u f'kull erf, skont ma' xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don, intom li tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. U għaw li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu blaħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidħlu fix-xirka ta' Ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Imbierek ismek
mulej għal dejjem. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Kull jum imbierek unfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej u tagħmel faħru wisq u l-kobor tiegħu ma jistax jitqies. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Nisel il-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru, il-ġmiel u l-kobor tas-seb tiegħek iħabbru u fuq l-leġubijiet tiegħek jitħattu. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża xandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek blaqjis ifakru, jgħidu bil-ferħ minħabba il-ġustizzja tiegħek. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Il-mulej tajjeb u ħanin, idum biex jadab u kollu tjieba. Twajjeb il-mulej ma' kulħadd u ħnintu akbar minn kull ma għamel. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej u ħbiebek iberkuk. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Imbierek ismek mulej għal dejjem. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, Qaddis u l-isem tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari bil-Vanġelu skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semet il-mulej isellimela, it-tarbija qabdet fi ħdana u Elisabetta mtliet bil-Spiritu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi għax ara malli smajt f'idnejja laħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fi ħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li seħħ kull ma tqalilha mill-mulej. Imbagħad qalet Marija: ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla Salvatur tiegħi għax hu xaħet għajnejh fuq ċogon tal-qadejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ l-ħinja għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis u l-isem tiegħu, il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setani minn fuq it-tron tagħhom u olla l-iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fih-ħnina tiegħu bħalma wiegħed il-missirietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. It-twaqqif ta' djoċesi għalina l-Awċin hija grazzja kbira li għal dawn l-aħħar 160 sena il-Knisja f'Għawdex iffurmat l-identità tagħha. U allura r-riflessjoni tagħna tal-lum fuq l-eżempju ta' Marija għandha tkun li aħna nippruvaw insaħħu l-fidi tagħna u nuru li aħna insara bil-atteġġament tagħna għaliex in-nisrani mhuwiex dak
li jgħid jien Nisrani, imma dak li jgħix bħala Nisrani. U l-eżempju ta' Marija llum fil-Vanġelu, iż-żjara tagħha l-Elisabetta, xi teoloġi jsejħu lil Marija bħala dik il-mara tal-fardal u tas-sandli mikul. Il-fardal għaliex Marija marret għand Elisabetta biex taqdija f'dak l-istat ta' gravidanza li kienet kemm Elisabetta u kemm Marija. Allura Marija fid-dar ta' Zakkarija ma kienx taqdi biss lil Elisabetta, imma mek hija simbolika li Marija taqdi u għadha taqdi il-Knisja kollha. U għalhekk aħna d-devozzjoni tal-Madonna ta' Pino niġu hawnhekk għax nafu li minn għandha nistgħu naqilgħu il-grazzja li ngħixu ħajja tajba. U mbagħad isemmu li Marija dik il-mara bis-sandli mikul għaliex ovvjament marret għand Elisabetta xi mixi ta' ġurnata biex waslet għandha, allura sandli jittikel speċjalment f'dawk it-traqat. U dan xi fisser? Marija marret, Marija ħadet ħsieb u kienet attenta għal bżonnijiet tal-oħrajn. U allura il-konklużjoni tat-talima tagħna hija din li l-ewwel nett aħna nippruvaw immorru nersqu lejn il-bżonnijiet ta' ħutna, dak li huma fil-bżonn. U minnu fil-bżonn? Dak ta' madwarna. Speċjalment b'relazzjoni tagħna magħhom, relazzjoni ta' mħabba, ta' għaqda, ta' sliem. Anke fejn hemm il-problemi, fejn hemm id-diffikultajiet. Għax id-diffikultajiet ma jinsuqat, imma speċjalment aħna bħala Nsara irridu nippruvaw naqdu lill-proxmu tagħna li hu qrib tagħna biex hemmhekk nuri kif Marija serviet u qdiet l-Elisabetta anki aħna inservu u naqdu lil ħodna. U kif inservuhom? Inservuhom milli noqogħdu attenti għall-esiġenzi tagħhom, għall-bżonnijiet tagħhom. Ħafna drabi b'kelma żgħira nistgħu nferħu lill-proxmu fejn nuruh li aħna disponibbli li nkunu qrib tiegħu, li nkunu tajnuna għalih. Ħafna drabi aħna daqsxejn xħaħ biex ngħidu kelma ta' inkoraġġament, biex ngħidu kelma ta' apprezzament, biex nagħmlu ġest ta' karità, ta' mħabba ma' dawn ħodna. Ejjew allura nitolbu l-Madonna biex lilna l-Insara kollha f'għawdet speċjalment il-ħajja tagħna tkun matura, tkun denja ta' żminijietna, għax aħna forsi ġeli ngergru illi n-nies naqsu mill-Knisja, forsi veru wkoll, imma nistgħu ngergru magħna nfusna. Il-ħajja tagħna bħala Nsara hija ħajja ta' eżempju. L-atteġġament tiegħi kif ngħix il-ħajja tiegħi bħala Nisrani nista' nressa xi ħadd lejn il-Knisja għax ħafna drabi in-nies li ma ġewx il-Knisja ma jarawniex sbieħ għax ħafna minna bin-nuqqasijiet tagħna nuru ċerta forsi separazzjoni jew ġlied jew għejra jew nuqqasijiet oħra bejnietna. Kif iseħħilna l-Knisja aħna rridu nkunu aħwa bejnietna. Għalhekk ejjew nitolbu l-Madonna ta' Pino tenna biex inkomplu nikbru fil-fidi billi ngħixu ħajja nisranija kif Marija qalet lill-Anġlu hawn jien il-għaddejja tal-mulej u jekk illum ngħidu hawn jien il-għaddejja tal-mulej ikun minni skont kelmtek, allura nkunu qegħdin fit-triq li nikbru bħala Insara. Alla jħares lejn minu umli u jerfa lil minu fil-bżonn, nafdaw fih
u fiduċja nitolbuh u ngħidulu. Salva l-poplu tiegħek mulej, salva l-poplu tiegħek mulej. Sabiex l-insara immexxija mill-Ispiritu Santu permezz tal-isfijiet iqiegħdu l-fiduċja kollha tagħhom fil-kelma imnebħa minn Alla għas-salvazzjoni ta' kulħadd nitolbu. Il-poplu tiegħek mulej. Sabiex dawk li jaħdmu fil-qasam tad-diplomazija jirnexxielhom jibnu mill-ġdid il-fiduċja u l-paċi fejn hemm ġlied u gwerer u mibgħeda nitolbu. Sabiex dawk li x-xjenza ma tistax tfejjaqhom isibu faraġ fl-imħabba u l-fidi ta' madwarhom nitolbu. Sabiex din l-Ewkaristija b'ringrazzjament tat-twaqqif ta' Djoċesi Għawdex tiftħilna qalbna għal Kristu li kollox jista' u biex inkunu proxmu veri ta' xulxin nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Omna Marija nitolbu għal morda biex isibu dejjem il-faraġ fil-preżenza tal-imħabba ta' Alla permezz ta' aħwa li jaqduhom bil-qalb nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo perché la nostra fede, che è una relazione intima con il Signore, sia veramente grande, che possa nascere sempre nuovi cristiani intorno a noi, perché Maria ci invita ad essere testimoni del suo amore. Preghiamo, nitolbu, salva il-res ukoll it-tal personali tagħna. O Alla li ddewwi l-qlub midruba u trid timla d-dinja bisliem, kattar fina l-fidi, it-tama u l-imħabba u għatina dak li qed nitolbuk bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott ta' dilja u xogħol bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbu ħuti biex issak nitolbu. Ħerna lina mulej u isma' it-talb tagħna. Ilqa bit-tjiba dawn l-offerti li qegħdin irresqulek biex dawn l-offerti li għal-ġid u għal-ġeħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfo qlubna l-fuq, niżukħar l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew missier għaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu
u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu. Għax int fit-tjieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkondannajtu fil-ħina tiegħek fdejtu bi Kristu sidna. Bih ijumu l-kobor tiegħek l-anġli, ijumu id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet u mes-serafinu bil-qawet tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mu. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej, inxandi bil-fer għamen tiegħek, nistennawk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex ngħaduk. U mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġiżewijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Muscat u l-familjari li raqdu bit-tama tal-awmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzam Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fi diġri id-daħlizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmina biex inkunu ħirsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u n-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin.
il-ġisem u d-dem ta' Kristu b'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna li Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet ta' dinja. ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi Signor Alla, gloria al Messia e l'Ibnu l-Spiritu Santo. Nitolbu, għamel mulej li d-don ta' sema li rċivejna f'din l-Ewkaristija jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu skont l-intenzjonijiet tagħna. Għalli ma raġuni din hawnhekk.
Żgur li nixtiequ dejjem xi grazzja u l-ikbar grazzja li nistgħu nirċievu mingħand Marija hija li ngħixu mod seren kull sitwazzjoni li nkunu fiha. Nitolbu biex itina il-paċi tal-qalb fis-sitwazzjoni li llum qegħdin ngħixu. U għalhekk flimkien nitolbu Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirki inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina medinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.